L-inġinier Marco Cremona li fl-2002 tela fuq l-Everest kien ixxabbat minn naħa tan-nofsinhar, propju n-naħa fejn nhar il-ġimgħa kien hemm valanga. Għaddejt minn dak il-post ma nafx kemm darba, ġifieri eżatt l-istess post minn fejn ġrat. Miżerjament għaddejna xi darbiet tilgħajna niżlin mill-istess post. Ir-riskju dejjem kienu dejjem jibqa', ġifieri f'sitwazzjoni ta' avalanches mhix kwestjoni ta' li toqgħod attent, hija kwestjoni ta' fortuna sa ċertu punt. Dik tal-ġimgħa qed tkun meqjusa bħala l-ikbar traġedja li seħħet fuq il-muntanja Everest. Fil-fatt dak li ġara ħaset il-ħajja ta' qatt ta' gwidi magħrufa bħala xerpa. Fortunatament l-erba' Maltin li qed jixxabtu ma' din il-muntanja ma kinux involuti f'dan l-inċident. Cremona qalilna li għax-xerpa, jiġifieri l-gwidi tal-post, dan huwa l-ħajja u lejxin tagħhom u dan l-inċident wisq probabbli se jġib tensjoni ġdida hekk kif huma jqisu l-muntanja bħala sagra. Jekk aħna għaddejna sid-darbiet huma jgħaddu 20 darba. Ġifieri r-riskju għalina huwa ferm inqas minn ir-riskju minn dan nies li rridu jitilgħu l-affarijiet, jippreparaw kollox qabel ma nitilgħu aħna. Xi ħaġa bħalma ġara l-bieraħ huma ħajkonsidrawha bħala messaġġ mill-muntanja illi dis-sena m'għandu jitlaħaq fuqha. Kellimna wkoll dwar il-Maltin li bħalissa qed jitilgħu din il-muntanja. Huma qegħdin fuq naħa l-oħra tal-muntanja. Ġifieri propja bl-ebda mod ma ġew effettwati ħlief ovvjament illi ħajrealizzaw illi il-post li qegħdin ovvjament hemm element ta' sogru.